Mil-ħamis aktar minn elfejn u sitt first time buyer li xtraw il-propjeta taħħom il bidu tal-2022 lawn se jibdow jirċivu l ta' taċar fuq firxa ta' 10 snin. Dan tħabbar min ministru għall-akkomodazzjoni soċjali u affordabli Rodrik Galdes li għall gvern se jinvesti 26 miljon euro fuq din il-mizura f'dawn l-10 snin li ġejjin il-ministru Galdes għalli din il-mizura li knet parti il manifest elettorali tal-partit laburista Malta flimkien se tkun ettati serħan il-moħ li l-dawk li l ewwel propieta. Il-ministru fakka li fl ħar snin il-gvern kien impenjat li jibni aktar akkomodazzjoni soċjali għal dawk l-aktar vulnerabli. Maddan kollu għazel li kun ta' spalla għal dawk li ma kallom zon l-autorita' ta' djar biex isiru sidin ta' darum iżda li xorta waħda jistħu il-om biex jisiru sidin ta' darum. Ovvijament għan u pagament minn sensila ta' 10, sa' 10.000 euro, u għal ura għet nuru bitċar li mal kullana ta' jnuniet li tajna r rruħs mit taxxa tal-bol, rezenzjoni mit taċxa tal-VAT, anka dill-is kema ta' jnuna l-fewro fil-sena, apparti u kol minn jixtri propieta fil-UCA qed jina ta' iktar inċentivi, da' unu ma kolla għajnuniet biex ikonna l-mobilita soċjali, biex aktar zaħ din ta' darum imma gvern li bil-kuraċ u għanka b-mod pozittif juri l-fiduċja fjom. Kien il-Prem-ministru Roberta Bela li kien ħabbar din l-skema erba xurilu il-kap ezekutif tal-autorita ta' djar Metju Zerafa t dwar il-ħefa l-autorita imxiet għatwetti ta' din il-mizura ta' fejda. Permezz issa ta' din lajnuna daħi bdew juċivu lajnuna mill-ewel f'dan il-xar fin finqas 50 ċur Ħabbarna din l-iskema u bdejna implementawa U kif qed tiġin jien l addizzjonali tingħata issa anke wara li tixtri. Jiġifieri apparti l-għajnunit li għandna postom biex jgħinuk tixtri bħall-iskema tal-first time buyers, għajnun jgħinuk fid-depositu, equity sharing u nibqa' nsemmi issa n din l-għajnuna wkoll. Fi prezentazzjoni li ta' Zerafa spiega l-loketajiet li fjomet jishtru il proprjetajiet il-First Time Buyers u ma' differenti minn dawk li jtfitxu dawk li jikru. Għareċ li ta' medja tal-First Time Buyers ija ta' 30 sena li ija l-istess eta bħal-First Time Buyers fil-bqija tal-reġu mediterranju. Il-maġġoranza tal-First Time Buyers jishtru appartament u ma' dwar 50% jishtru propieta ta' bej il-150.000 euro u l-250.000 euro. Madwar nofs dawk li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom mill-2022 lawn xtraw waħedhom.